Hekk kif aktar tard din il-ġimgħa pajjiżna se jfakkar il-100 sena mir-rewwixta tas-7 Ġunju fis-sala tal-Ambaxxaturi tal-Berġi ta' Kastilja it-tela simpożju li mmarka dan l-avveniment. Matul dan is-simpożjum tella mill-Fondazzjoni għaċ-ċelebrazzjoni tal-Festi Nazzjonali tnieda wkoll ktieb b'numru ta' opinjonijiet ta' esperti brabta ma' dan il-jum li ħafna jqisuh bħala l-bidu tat-triq għall-kisba tal-indipendenza u finalment għall-ħelsien minn mal-kolonja Ingliża. L-editur ta' dan il-ktieb huwa l-Professur Raymond John. Il-Prim Ministru Joseph Muscat irrimarka kif dakinhar il-poplu Malti ingħaqad wara kawża waħda u ma beżax isemma leħnu fil-konfront ta' ħakkiema Ingliżi. Dr. Muscat irrimarka li minkejja li bosta storiċi kitbu li l-Ingliżi kienu qed jistennew din ir-rewwix tas-seħħ minħabba żieda qawwija fil-prezz tal-aktar affarijiet bażiċi, qal li l-imwiet tal-4 Maltin setgħu jiġu evitati u qal li dawn kienu kawża tal-falliment tal-istat immexxi mill-Ingliżi. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-irwol tan-nisa f'dan kollu. Ir-rwol tan-nisa f'dan kollu f'dak li ġara naħseb li huwa totalment assenti mhux għax ma kienx hemm, imma għax mhuwiex dokumentat. U lin tinteressani ħafna li nkun naf tal-inqas bħala Malti meta ngħidu anke ngħidu mis-sirijietna dejjaqna ħafna ommijietna u mis-sirijietna żgur li kellhom effett jekk kienet veru u naqbel hawnhekk mill-ġdid ma' Tonio Borch li ma jistax jkun li kienu sempliċement bread riots, imma anke li kienu bread riots kien hemm bla dubju ta' xi rwol kruċjali dak iż-żmien fis-soċjetà kif kienet min-naħa tan-nisa. Fost dawk li tkellmu fi grupp ta' esperti kien hemm ukoll il-Professur Joe Friġġieri, Godfrey Pirotta, Alfred Sant u Tonio Borch. Il-Professur Friġġieri spjega li l-kuntest li fih seħħew l-irvellijiet tas-7 ta' Ġunju huwa kuntest storiku li baqa' jevolvi tul is-snin. Il-Professur Pirotta qal li dakinhar iż-żgħażagħ ħmew pjan sabiex ibidlu li jeħilsu lil Malta mill-ħakma u dipendenza barranija. Tonio Borch kompla fuq l-argumenti ta' Pirotta u fakkar kif ġimgħa qabel l-irvellijiet tas-7 Ġunju l-istudenti universitarji kienu għamlu protesti oħra brabta mal-istess kwistjoni. Alfred Sant spjega kif id-dimensjoni li waslet għall-irvellijiet kienet ċirkostanza unika għal dak iż-żmien u t-tifsira ta' dan l-episodju tkompli tinbidel skont il-perjodu li nkunu qed ngħixu fih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.